Il-familji Maltin u għawċin qed iħallsu fost l-irħas kontijiet ta' dawl fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l Eurostat li ġiet irrapurtata mis-sit The Journal L-istatistika turi kif fit-tin nofs ta' sena l-oħra il-familji u n-negozji Maltin kellhom ir-raba l-orħos kontijiet tad-dawl fost l-istati membri kolla tal-Unjoni Ewropea, Ewropea u t-tini l-irħas kontijiet meta uro. Meta qabla ma medja Ewropea, il-kontijiet taddaw f-Malta u mażow terzi in il-kontijiet taddaw tal-familji Ewropej. Metat qabbel familja Maltija ma dik Ġermaniża, din tal-axħar tħallas dartej u nofs iktar mil familji Maltin. Dan l ħarriċ waraw kol kif kienem pajizi Ewropej li raw zida fil-kontijiet taddaw matul il-pandemija bħal lussemburgu u l-Polonia, fil-familji u negozi kellu mżida ta' 10% fil fil-waqt li fil slovakija kienem mżida ta' 10% minna ohra waqt pandemija il-kontit tal-familji mal-tien u għawċin baħaw stablib kontrarju għal-krizi ekonomika tal 2009 meta kienem mżida ta' 72% meta mqabbel ma' s-sena ta' qabbel bejn l-2013 u l-2020 il-kontit madwar l-Unjoni Ewropea Zdiedu b'5 fil fil-waqt li fl-istess perjodu f'Malta naqsu b'22% 22